Din Donovan Frendo ta' 23 sena li għajx bir-Zebbuġa baqa' jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin wara li l-ħadd fil-għodu tressa l-qorti akkużat li tajjar l-Antoine de Gabriele nhar il-ġimgħa li għadda fiż-Żejtun. Fil-qorti l-prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Sean Pony u Roderick Spiteri spjegaw kif is-sibt instab is-sewwieq involut fil-hit and run fiż-Żejtun li ħalliet lill-vittma ta' 51 sena mejjet. Dan il-każ fuq fhom kulħadd seħ nhar il-ġimgħa li għadda għall-ħabta ta' nofsinhar neqsin kwart fit-triq Anton Buttigieg. Il-katafru ta' Gabriele nstab fuq il-bankina fil-ġemp ta' triq biswit is-sinjali ta' traffiku. Il-prosekuzzjoni spjegat ukoll minn fuq il-post ta' rejat elevat biċċiet mill-karozza li qablu mal-karozza missjuba fix-xajra. Fost l-akkużi li bihom tressaq din Donovan Frendo hemm ukoll li kienet issuq veloċità eċċessiva u l-karozza tinsab mingħajr liċenzja. U qed jiġi akkużat ukoll li prova jeqret l-evidenza flimkien ma' terza persuna. Dwar dan is-Sibt One News żvela li l-karozza tal-akkużat instabet f'garax fix-xajra fejn anke qed jiġi mitkellem tellar dwar dan il-każ. Id-diviża mexxija mill-avukat Franco De Bono ma talbitx għal ħelsim mill-arrest tal-akkużat. Id-diviża talbet biex ix-xhieda jitilgħu jiġdu mill-aktar fils possibbli. Din it-talba ġiet milquha mill-qorti immexxija mill-Maġistrat tal-Għassa Rexil Montebello.